Fil-fema tal-opinjonista u ekonomista Lino Spiteri, il-Partit Laburista beda l-kampanja elettorali b'suċċess wara li nieda l-pjan tiegħu fil-qasam tal-enerġija. Jgħid li l-Partit Nazzjonalista kien maħsud bil-proposti tal-Partit Laburista u fi kliemu din is-sitwazzjoni kienet evidenti mill-mod kif il-kelliema tal-Gvern ippruvaw jiskreditaw il-pjan qabel biss kienu rawh jew ħadu l-parir ta' min jifhem dwaru. Ifakkar kif l-ewwel reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet li l-pjan biex joħslu l-kontijiet tad-dawl u l-ma huwa gimmick. Imbagħad bdiet il-konfużjoni fil-Prim Ministru malajr iddikjara li anke huwa jrid inaqqas il-kontijiet. Lino Spiteri jgħid li Lorenz Gonzis qed juri sinjal ta' arroganza meta qed jistaqsi min se jkun involut fil-pjan tal-Partit Laburista għaliex huwa stess bħala Prim Ministru tant ħeba informazzjoni bl-iskuża tal-konfidenzjalità. Lino Spiteri jgħid li l-pjan tal-Partit Laburista sab l-appoġġ tal-konsumaturi, l-imsieħba soċjali u l-komunità kummerċjali li l-kol jifhmu illi l-ispiża tal-enerġija hija ta' importanza kbira għall-eżistenza tagħhom. Għal Lino Spiteri il-pjan tal-Partit Laburista huwa kredibbli u jinkludi proposti effettivi li ta' min wieħed jappoġġhom. Iżid li ħafna nazzjonalisti qed jistaqsu għaliex il-partit tagħhom fil-Gvern ma kienx kapaċi joħroġ bi pjan simili bħal ma rnexxielu ifassal il-Partit Laburista mill-oppożizzjoni. Lino Spiteri jgħid li din il-mistoqsija jeħtieġilha tweġiba.